Fost ir-rakkomandazzjonijiet li ressaq il-forum lil mexxejja tal-partiti politiċi hemm il-bżonn li l-Aġenzija Support tingħata l-fondi kollha neċessarji biex tkompli tiżviluppa s-servizzi fil-komunità għal persuni b'diżabilità. It-tieni rakkomandazzjoni hija li s-servizzi tar-respite għandhom ikunu finanzjati mill-Istat. Dwar is-servizzi ta' matul il-jum, il-forum jirrakkomanda wkoll li jingħataw fondi għal dan il-għan. Fejn jidħlu servizzi ta' support minn assistenti personali privati, il-forum qed jissuġġerixxi li wkoll jingħataw fondi. Il-forum qed jappella biex jinfetħu aktar djar fil-komunità filwaqt li jkun hemm aktar inizjattivi biex aktar persuni b'diżabilità jgħixu fil-komunità. Dwar il-pensjoni ta' persuni b'diżabilità l-forum qed jgħid li din għandha tinqasam fi tnejn, waħda baxxa fil-livell preżenti u l-oħra ogħla għal persuni li għandhom diżabilità severa. Fost rakkomandazzjonijiet oħra l-forum isemmi wkoll il-ħtieġa li jitwaqfu l-istrutturi biex il-liġi dwar il-guardianship tibda tiffunzjona u l-bżonn li l-Gvern jgħin finanzjarjament lill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità.